F'seduta li ma ħaditx iżjed minn sija 20 rappreżentant minn daqstant banek differenti reġistrati f'pajjiżna taw ix-xhieda tagħhom waqt li komplet il-kumpilazzjoni tal-provi fil-konfront ta' bosta persuni fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet u l-inkjesta mill-Maġistrat Gabriel Lavella. Dawn ir-rappreżentanti kellhom jikkonfermaw jekk il-banek għadx kellhom kontijiet tal-kumpaniji Casco Engineering Company Limited jew M-Trace irreġistrati magħhom waqt li 18 wieġbu fin-negattiv l-HSBC u l-BOV wieġbu fil-pożittiv. F'din is-seduta wkoll il-Maġistrat Rachel Montebello talbet lill prosekuzzjoni biex tressaq xhieda kemm jista' jkun malaj biex tibgħat l-atti lill-Avukat Ġenerali. Fost dawk li l-prosekuzzjoni mistennija tħarrek biex jixhed hemm l-eks Ministru Chris Cardona wara dan l-istadju imbagħad ikun imiss li jiġdu l-esperti barranin li kienu tqabdu fl-inkjesta Vella. Il-każ jissokta fit-8 ta' Wissu li ġej.